Inselmilkom. Illum il-ġimgħa 9 ta' Lulju nilqakom għal quddiesa mmexxija mill-Lis of Joseph Gallia Kurmi. Illum Ġesu jispjega li tkun nisrani veru mhijiex faċli. Dan għaliex meta ngħixu ċertu valuri kif jitlob minna Ġesu, se jkun hemm min jippersegwitana u jipprova jsikkitna jew jirredikolana. Ġesu min-naħa l-oħra wedna il-protezzjoni tiegħu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Qed nagħmlu llum it-tifkira ta' Santu Wistin Xiaorong, Ċiniż dan, u martri oħra Ċiniżi, numru kbir ta' martri Ċiniżi li kienu dikjarati qaddisin mill-Papa San Ġwan Pawlu II fl-1 Ottubru tas-sena 2000. Wistin twieled fl-1746, kien fil-armata tal-imperatur ma mbagħad daħal sar nisrani u daħal jistudja saċerdot, sar saċerdot u miet martri fl-1815. Hemm storja twila ta' nies li mietu martri fiċ-Ċina, nies ta' kull età minn 9 snin sa 72 sena u ta' kull anke vokazzjoni fil-ħajja. U allura llum anki niftakru fihom u nitolbu biex u l-eżempju tagħhom aħna wkoll li nkunu dejjem dawk li nagħtu xhieda bil-qalb tal-fidi tagħna. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixtaq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħnejna. Mulej ħnejna. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħnejna. Kristu ħnejna. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħnejna. Mulej ħnejna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Imlina mulej bil-ferħ u isma' t-talb li qegħdin nagħmlulek biex inkunu qawwija sal-aħħar fil-fidi bħal martri Santu Wistin Xiaorong u sħabu martri Ċiniżi li b'qima kbira llum qegħdin infakru. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien, Iżrael talab kull ma kellu u ġieb saba. U hemm offra sagrifiċċji lill-Alla ta' missieru Iżak. U Alla kellem lill-Iżrael f'dejra bil-lejl u qallu: Ġakob, Ġakob, u wieġeb: hawn jien. U kompla Alla: jien Alla, Alla ta' missierek. La tibżax tinżel l-Eġittu, għax hemm qatt nagħmlek ġens kbir. Jien ninżel miegħek l-Eġittu u jien qatt intellek minn hemm, u id Ġuseppi qatt taqlalek għajnejk. U Ġakob telaq minn Birsaba u li Iżrael rikbu lil Ġakob missierhom u ż-żgħar tagħhom u n-nisa tagħhom fuq il-karrijiet li kien bagħtilhom il-Faragħun biex iġorruh. U ħadu magħhom l-imrieħel u l-ġid li rnexxielhom iħasslu fl-art ta' Kanan. U waslu l-Eġittu, Ġakob u miegħu n-nisel kollu tiegħu, u lidu u lidu miegħu, bnietu u bniet u lidu, u nislu kollu ġib miegħu l-Eġittu. U Ġakob bat li Ġuda qablu għand Ġuseppi biex jiltaqa' miegħu f'Ġosen, u huma ġew fl-art ta' Ġosen. U Ġuseppi rama l-karru tiegħu u mar jiltaqa' ma' Iżrael missieru f'Ġosen.
malli der quddiemu inxteħed fuq għonqu u baqa għal ħafna żmien mgħannaq miegħu u jibki. U Iżrael qal lil Ġuseppi: ħammut issa li rajt il-wiċċek, issa naf li għadek ħaj. Il-kelma tal-mulej. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Afda fil-mulej u għamel it-tajjeb. Ammar fl-art u tgħix b'moħħok mistrieħ. Qiegħed fil-mulej l-għaxqa tiegħek u jagħtik dak li tixtieq qalbek. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Fi ħsieb il-mulej il-ħajja tat-tajbin u irthom jibqa' l dejjem. Ma jitfixklux f'sija ħażina u jixbgħu fi żmien il-ġuħ. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Dbiet mill-ħażen u għamel it-tajjeb biex tibqa' tagħmmar għal dejjem. Għax il-mulej iħobb is-sewwa u ma jitlaqx it-twajbin tiegħu u jħarishom għal dejjem. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej u l-ken tagħhom fi żmien l-għawġ. Il-mulej jgħinhom u jeħlishom mill-ħżiena, isalvhom għax fih jistkennu. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Meta jiġi hu l-Ispiritu tal-verità wassalkom għall-verità kollha u jfakkarkom dak kollu li għedtilkom. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lill-apostli tiegħu: ara jien qiegħed nibgħatkom bħal naċ qalb lil bub. Kunu mela għaqlin bħal sriep u safjin bħal ħamiem. Għodu attenti mill-bnedmin, għax qed jerħukom f'idejn il-qrati jagħtukom is-swat fis-sinagogi tagħhom, itellawkom quddiem gvernaturi u snati minħabba fija biex tagħtu xhieda quddiemhom u quddiem il-pagani. Iżda meta jerħukom f'idejhom, tinkwetawx ruħkom kif se titkellmu jew x'se tgħidu, għax dak il-ħin stess jingħatalkom x'ikolkom tgħidu. Għax mhux intom tkunu li titkellmu, imma l-Ispiritu ta' missierkom jkun qiegħed jitkellem permezz tagħkom. L-aħwa jwasslu lil xulxin għall-mewt u l-missier il-libnu u l-uliet iqumu kontra l-ġenituri tagħhom biex tinqatalhom għall-mewt u lilkom kulħadd isir jobgħodkom minħabba f'ismi. Imma min jibqa' jżomm sħiħ sal-aħħar dan isalva. Jekk jippersegwitawkom f'belt, aħarbu f'oħra. Tassew ngħidilkom ma tkunux dortu l-bliet kollha ta' Iżrael sa ma jiġi bin il-bniedem. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Hemm diversi nies illi jagħmlu firda, jisseparaw bejn min twajjeb u min iħaddem moħħu. Fatt kultant tismaħħa din fuq xi ħadd pereżempju dak veru twajjeb ta' m'għandux ħażen, ma twara ftit jagħmlu li jridu bih. U fuq ħadd ieħor dak ħażin moħħu jilħaqlu ma jitqux bih. Ishom hemm firda bejn wieħed u l-ieħor, ma tistax tkun wieħed u l-ieħor f'daqqa. U fil-fatt kultant it-tendenza hija li n-nies jgħidu kważi aħjar ma tkunx twajjeb ħalli in-nies ma jagħmlux li jridu bik. Imma Ġesu ma jifriċ waħda minn oħra
U lill-apostli jgħidilhom fil-fatt kunu għaqlin bħas-sriep u safjin bħal ħamiem. Xi fisser dan il-kliem ta' Ġesu? Nifhmuh tajjeb f'dan il-kuntest meta qed ikellem l-apostli u qed jgħidilhom kif se jiltaqgħu ma' ħafna ostakli, diffikultajiet fil-missjoni tagħhom, persekuzzjonijiet, kultant ukoll minn nies ta' ġewwa. U hemmhekk jgħidilhom biex huma ikunu anzi qed jibgħathom bħal naċ qalb lill-pub. Huma naċ il għaliex għandhom il-Kristu bħala raj. U hekk għandhom jibqgħu li Kristu jkun ir-raj tagħhom. U meta jkunu qalb lill-pub biex hemmhekk ma jsirux il-pub qalb lill-pub, imma jibqgħu naċ bi Kristu r-raj tagħhom. Il għaliex jekk huma jsiru l-pub bħal il-pub jitilfu lir-raj tagħhom għax Kristu mhux raj tal-il-pub imma tan-naċ. U għalhekk dak huwa importanti bħala d-diskors li għamel Ġesu li l-apostoli għamlu lilna wkoll. Imbagħad jgħid Ġesu lilhom qed jgħid lilna wkoll kunu għaqlin bħas-sriep u safjin bħal ħamiem. Iridna nkunu safjin bħal ħamiem, jiġifieri b'intenzjoni tagħna nadifa u qalb sinċira li nfittxu nagħmlu dak li hu sewwa u li nagħmlu l-ġid. U qatt li aħna nqarqu l-oħrajn. U dan ifisser li anke jekk inkunu qalb nies oħra li din tkun it-tendenza tagħhom, Ġesu qed jgħidilna kunu safjin bħal ħamiem, jiġifieri tgħidx ara x'li ħorġet jagħmel, ara dak kif għaddej jgħaddi minn fejn jaqbillu. Allura jien ma nagħmilx hekk, Ġesu qed jgħidilna kunu safjin bħal ħamiem. Imma fl-istess waqt kunu wkoll għaqlin bħas-sriep il għaliex Alla tagħna moħħna biex nużawh. U jridna li aħna inkunu għaqlin, jiġifieri nagħmlu anki d-deċiżjonijiet tagħna baqal. U dan ifisser illi niżnu sew l-affarijiet u li niddeċiedu ikun tassew mhux għax l-oħrajn qed jagħmlu hekk imma x'dik hija d-deċiżjoni tajba. Hu bħeżempju bħalissa li qegħdin għadna fi żmien tal-pandemija, x'differenza tagħmel jekk aħna nimxu bil-għaqal. Kemm nagħmlu ħafna aktar ġid meta nimxu bil-għaqal u insegwu sewwa il-miżuri għal ħarsien tas-saħħa ta' kulħadd kif tagħmel ġid il kulħadd. U l-għaqal ifisser ukoll li aħna mbagħad noqogħdu attenti wkoll li ħadd ieħor ma jqarraqx bina, il għaliex għalhekk il-mulej jagħtina wkoll il-moħħ tagħna biex baqal ma nidħlux f'xi nasba ta' xi ħadd u ma nħallux il-min jaqarraq bina. U għalhekk dawn imorru flimkien u mhux kontra xulxin. U aħna li qegħdin mixin wara Ġesu importanti li jkunu t-tnejn fil-ħajja tagħna. Għaqlin bħas-sriep u safjin bħal ħamiem. Nitolbu l-mulej illum l-għajnuna tiegħu l-ewwel nett biex aħna dejjem nibqgħu in-naċ u jkun ir-raj tagħna qatt ma nsiru l-pub aħna. Mbagħad ukoll biex aħna dejjem nimxu bis-sinċerità tal-qalb u b'intenzjoni tajba u nadifa, fl-istess waqt baqal biex ħadd ma jqarraq bina.
Jew issa nresqu tal-bit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kum mulej mal-Knisja tiegħek jina biex tkompli ix-xandar l-Evanġelju tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Fit-tifkira ta' Santu Wistin Zhao Rong u sħabu martri Ċiniżi nitolbuk mulej għal dawk l-insara li huma ippersegwitati minħabba il-fidi tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Tolbuk mulej biex aħna wkoll inti tatina l-qawwa ħalli dejjem nagħtu xhieda tal-fidi tagħna nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal Papa Franġisku biex inti tbirku ta' tiħlajnuna li jeħtieġ ħajrkupra saħħtu u jkun jista' jkompli jaqdi b'imħabba kbira il-missjoni li fdajtlu fideh nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu biex aħna insegwu b'responsabilità il-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u tal-ħajja tagħna u tal-oħrajn nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Jina mulej biex aħna nkunu kif qedtilna inti fl-Evanġelju llum aqlin bħas-sriep u safin bħal ħamiem nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Tolbu għal-morda kollha dawk fl-isptarijiet Malta u barra minn Malta kif ukoll fid-djar tagħhom nitolbu biex isibu l-appoġġ u s-solidarjetà u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar jiem, biex tilqahom fih danek u tagħti l-faraġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U li Alla tagħna il-qattal bdet nagħmulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-missier li jista' kollox. Lejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u għall-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Ilqa' missier qaddis l-offerta li qed nagħmlulek fit-tifkira tal-martri tiegħek u għamel li aħna għaddejja tiegħek inkunu qawwija fl-istqarrija ta' ismek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xxiera. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Għaliex Santu Wistin Zhao Rong sħabu l-martri Ċiniżi ħadu l-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmhom jagħtu xhieda tal-imejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm iddajjef u ssaħħaħ lil min nieqes mill-ħila biex ikun jista' jgħix għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla għeda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej intilajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu.
li meta kien se jingħata biex mir-rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal: Kudu u kullu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal: Ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċċa kuntana li tolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddejt tiegħek minn għamma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk għatilina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Qazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, ma' Santu Wistin Ġawronk u l-Martri Ċiniżi u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, imkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li jrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la daħannix fi tiġri, iżda ħlissna mid-deni. Eħlissna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħinjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla inti tajtna dawl tal-aġeb fuq il-misteru tas-salib permezz tal-martirju ta' Sant'Agustin Jaurong u sħabu martri Ċiniżi. Fiħnina tiegħek għamel li bil-qawwa tas-sagrifiċċju li offrejnielek inżommu dejjem fidili ma' Kristu u nħabbirku fil-Knisja s-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Fit-tifkira li din nagħmlu llum nofru dan ir-rożarju għall poplu taċ-Ċina u speċjalment ukoll għall-Knisja fiċ-Ċina. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak itwieled għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minnar tal-infern u ġenerawih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel missieru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni flor tal-Ġetsemani u ereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dobietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarista minna tal-infern u l-ġenerew kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni missieru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missinna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dobietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern
u ġenerawih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم أغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر للمنو هاتي علينا ولا تدخلنيش في تجريب ازدحلسنا من الدني آمين. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين السا وفي الساعة الموتانا آمين. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين السا وفي الساعة الموتانا آمين. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين السا وفي الساعة الموتانا آمين. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين السا وفي الساعة الموتانا آمين. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين السا وفي الساعة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين السا وفي الساعة الموتانا آمين. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين السا وفي الساعة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين السا وفي الساعة الموتانا آمين. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين السا وفي الساعة الموتانا آمين. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين السا وفي الساعة الموتانا آمين. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. كيف كم البدو السا وديم يبقى الديم تديم آمين. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenerawih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم أغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر للمنو هاتي علينا ولا تدخلنيش في تجريب ازدحلسنا من الدني آمين. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين السا وفي الساعة الموتانا آمين. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين السا وفي الساعة الموتانا آمين. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين السا وفي الساعة الموتانا آمين. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين السا وفي الساعة الموتانا آمين. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين السا وفي الساعة الموتانا آمين. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين السا وفي الساعة الموتانا آمين. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين السا وفي الساعة الموتانا آمين. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek
imbirka inti fost in-nisa imbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibnu lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misseru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missilna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva lilek nitniedu aħna li nibku norfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, Avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuf tiegħek u ħanina opija u ħelwa Verġni Marija. Amen. Skont il-femma tal-Papa missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek
Imbirka inti fost in-nisa imbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawr ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħ huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħen għalina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Malla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om mill-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mittama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om blateba. Itlob għalina. Om nitistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mena ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Faraċ tal-migranti. Itlob għalina. Faraċ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. Għattilinna għaddija tiegħek mulejalla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int lejnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe slim għalik ħaris tal-feddej u għarrus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu fik Marija għedet il-fiduċa tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja għalna l-grazzja, il-ħnien u l-kuraġġ. U ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turroccu, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. Santu Ustin Ġawrongo Matri Ċiniżi. Itolbu l-Alla. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
U Alla f'dan is-sagrament tal-ħaġa bħallitinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbiru Malla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlug glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. B'hekk naslu fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. Min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online billi jidħol fuq knisja.mti/donazzjonijiet. Grazzi tal-li llum ingħaqadtu magħna, aħna nkunu magħkom mill-ġdid għada filgħodu fid-9:30. It-tmiem il-ġimgħa tajjeb.